Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li Forti San Salvatur fil-Birgu li qalu wirt storiku uniku li spiċċa jintuża bħala batching plants tal-konkrit u li llum jinsab fi stat mitluq sa jittieħed lura mill-privat u sa jingħata restawrat lura lil familji Maltin u Għawċin. Dr. Abela ħabbar dan waqt li l-ġimgħa fil-għaxija indirizza rally tal-Partit Laburista fil-kompless sportiv tal-Kottonera felluq is-sitt snin fit-tmexxija. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela ħabbar ukoll li pajjiżna sa jkun qed inniżżel id-deficit taħt 3% ferm qabel iż-żmien miftiem mal-Kummissjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Abela stqarr ukoll li fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet pajjiżna reġistra l-akbar surplus fl-aħħar 6 snin. Dr. Abela nnota li fost in-negozji jirrenja sentiment ta' ottimiżmu ta' kuraġġ li għal sen oħra l-ġid sa jkompli jitkattar. Fisser l-2026 bħala s-sena tal-azzar għal Malta dejjem aktar b'saħħitha u li tħares il-qoddim. Irrimarka li matul din is-sena pajjiżna sa jibda jibni l-pedament għal Malta tal-futur billi sa jtellaq il-Viżjoni Malta 2050. Fost il-mirja ewlenin għal 25 sena li ġejjin, Dr. Abela semma dik li l-familja medja ikollha dħul li jkun terz aqwa mill-medja Ewropea. Il-Prim Ministru Abela rifletta wkoll dwar l-aħħar 6 snin. Fakkar l-ewwel sena tiegħu f'nofs pandemija. Qal li kieku waqt il-pandemija pajjiżna ħaseb biss fil-problemi ta' dakinhar kieku llum ma jinsabx fis-suċċess li hu fih. U dan qal Dr. Abela għax b'differenza minn ħadd ieħor il-Partit Laburista qatt ma jitkellem fuq spiża iżda jitħaddet fuq investiment. Dr. Abela elenka numru ta' bidliet li wettaq il-Partit Laburista waqt li l-Oppożizzjoni qal issabbat saqajja u moħħa biex taqta' qalb il-poplu. Istqar li fil-waqt li ħadd ieħor ħalli l-poplu żona daqs is-Siġġiewi u tal-Bini, Gvern Laburista sa jibda billi jagħti lura lill-poplu Malti Għawċi, żoni daqs il-Belt Valletta. Isemma wkoll li fis-6 snin li għaddew il-familji żiedu 6 biljun euro depożiti mal-banek u li llum 9 familji żgħażagħ minn kull 10 huma sidien ta' darhom. Fl-aħħar 6 snin ukoll qal inħolqu 6,000 karriera fil-qasam diġitali u f'6 snin biss il-pensjoni minima għoliet b'6 euro aktar kuljum. Irrefera dħul ta' benefiċċji ġodda taħtu bħat tneħħija tal-income tax kollu għal ġenituri b'żewġ titfal fuq l-ewwel 60,000 euro ta' dħul. Qal ukoll li pajjiżna jinsab fuq l-adba li jkollu 1000 tarbija mwilda bl-IVF u dan qal mintu l-Partit Laburista fil-Gvern daħħal il-bidliet. Il-Prim Ministru Abela refera wkoll għal dik li sejjaħ sitwazzjoni ġeopolitika taħraq nar ta' bħalissa fosthom fi Greenland, il-Venezuela u l-Iran f'dinja maħkuma mill-awsterità u l-issikkar taċ-ċintorin. Dr. Abela wieħed li sa jibqa' jkun forza wara l-progress għax qal il-poplu jeħtieġ serħan il-moħħ bit-tmexxija ta' esperjenza stmata barra minn Malta u kompetenti.